Ir-rakkonti illi għandna hawn se jqajmu fil-qarrej ħasra kbira għal protagonisti illi Friġġieri jiffoka il-ħarsa tiegħu fuqhom. Is-soltu r-raħlin kienu nies tal-ġabra, f'ommhom sieket, ftit li xejn jinġemgħu aqoċċa u jimlew it-toroq. Mill-leliqi u l-irtsitzet waslu l-bdiewa u r-rajja. Mid-djar ħarġu l-ommijiet b'xuxithom maħlula bix-xogħol u bil-libsa traskurata ta' ġewwa. Mill-ħwienet ħarġu l-irġiel kollha, xi parrukkier bl-imqas fidu, xi lavrant b'sarvetta, xi pensjonant b'nofs kikra tejjew ta' tzambit. Ħajjet in-nies tas-soltu kienet silma bħal dik ta' xi karattri tal-ħrejjef u l-leġġendi li tfal kienu għadhom jisimgħu fil-klassijiet. Dakinhar l-aħbar ġriet minnu fih, minn triq għal oħra, invadiet ir-raħal bħall-imxija li ġieli semmew ix-xjuħ huma u jirrakkuntaw fuq l-imoddi. Daw in-nies kollha fit-toroq xi ħaġa ġara żgur, qalet waħda u tħares madwarha. Il-mistoqsija tennewa oħrajn. Ma smajtux għadkom qabżet oħra. Raġel mir-raħal safa mejjet waqt li kien qiegħed jaħdem fit-tarzna. Jafu minnu? Staqsa xi ħadd ieħor, minnu ma nafx, ħadhom ma qalux, iżda xi ħadd minna żgur mir-raħal il-mejjet, reġgħet wieġbet l-ewwel waħda. Miżżewweġ da żgur, għandu tfal ukoll skont kif qalu is-soktat. Madonna tal-ħniena, imsiken dawk li ħalla warajh qal xi ħadd. Miskin huwa wkoll jekk tela hekk ħabta u sabta qalet. Raġel li kien għadu kif waqaf ma' dil-klikka kien jaf sewwa kif miet u fisser kollox. Il-klikka ħafna uċuħ ċassi bla kulur baqet mibluwa ma tafx taqbad tgħid. Malli l-bib il-kbir tal-iskola beda jitbexxaq, l-ewwel qajla mbagħad biskoss wieħed li fetħu beraħ, it-tfal tfaċċaw u mlew it-toroq bil-briju tas-soltu. In-niket tal-kbar kien hemm min jistenna lill-uliedu, min maħruġ minn daru bil-ħasda, kien isu ħaġa barra minn posta. Madankollu l-istudenti ma ntebħux bl-uċuħ imqarsa u bil-klikek ġodda. U terġa' il-mewt lanqas mixi ħelwa tajba li s-soffa u mbagħad tiġi malajr fix-xejn. Briju mhux briju, ir-raħal biħġaru kien se jaqa' malajr vistu kbir. Bla ma jafu minnu sidin il-ħwienet ma damux ma għalqu nofs biba u dendlu l-mustaxija sewda fuq il-biba l-magħluqa. Min kellu xi radju miftuħ għalaqlu u min kien laħaq beda argumenti ieħor waqaf f'nofsu u beda jiffilosofizza fuq il-mewt. X'aktarx illi s-suċċess li Oliver Friġġieri kiseb bil-poeżija u aktar bl-oratorju Pawlu ta' Malta u r-romanz tiegħu fil-Parlament ma jekbrux juri, nessina xi ftit l-importanza tax-xogħol bikri tiegħu. Dis-silta li għadni kemm rajt hija meħuda minn novella li insibuha fil-ġabra Stejjer għal qabel jidlam. Xogħol illi fih jiġbor 3 ġabriet ta' novelli f'volum wieħed, illi Friġġieri kien beda jisserjalizza anka qabel dan fil-rivista Is-Satar fis-snin 70. Meta naqra daw l-istejjer u x-xogħol bikri ta' Friġġieri, niftakar fi prinċipju bażiku ħafna tan-narrattiva. Illi jista' jkollok xogħol fejn mhux l-istorja kemm tajba l-istorja, kemm tajjeb il-plot jgħod, iżda kemm tajjeb min qiegħed jirrakkonta din l-istorja, min qiegħed jirrakkonta dan il-plot. Jista' jkollok storja tajba ħafna, imma jekk min qed jirrakkonta m'għandux is-sena l-majestrija tar-rakkont l-istorja se taqa'.
U jekk hemm xi ħaġa li hija evidenti ħafna l-inqas f'għajnejja meta nħares lejn dan il-volum huwa is-sena kbira illi Oliver kellu biex jirrakkonta imqar inċidenti żgħar, komuni, ordinarji lill-qarrejja tiegħu. F'dawn il-novelli u f'din il-novella b'mod partikolari kien għalhekk illi fil-fatt għażilt lilha, insibu dawk l-ingredjenti kollha illi huma tant importanti fis-sena tar-rakkontar. Oliver Friġġieri jagħtina dan l-element kbir ta' tensjoni, jqajjem tensjoni hekk kbira fil-qarrej u jaqra din in-novella u l-oħrajn. L-antiċipazzjoni ta' dak illi se jew naħsbu li se jiġri. L-ironija drammatika għaddejja il-ħin kollu. Imbagħad insibu wkoll id-depistaġġ, il-mod kif ir-rakkont iġelek taħseb li se jiġri mod, però attwalment jiġri mod ieħor. Hija ġabra ta' stejjer malinkonika ħafna. Ir-rakkonti illi għandna hawn se jqajmu fil-qarrej ħasra kbira għal protagonisti illi Friġġieri jiffoka il-ħarsa tiegħu fuqhom. Ġieli minħabba disgrazzi serji kif għandna appuntu f'din il-novella, ġieli minħabba il-mod kif il-ħajja tieħu kors illi jmur kontra ix-xewqat ta' dak li jkun u allura jispiċċa f'sitwazzjoni ħażina ħafna. Hija ġabra ta' novelli li tikkuntrasta ħafna mal-ġabra ta' novelli l-oħrajn illi deru aktar tard fil-karriera tiegħu ta' Friġġieri appuntu il-ġabra fil-Gżira ta' Parsi jikbru l-fjuri. Hemmhekk niltaqgħu ma' Friġġieri differenti minn hawnhekk. Fil-waqt li hawnhekk għandna il-bniedem illi iħares b'soba kbira lejn il-bniedem komuni u l-weġat u d-batijiet tiegħu. Fit-tieni ġabra biex ngħidula hekk ta' novelli appuntu fil-Gżira ta' Parsi, hemmhekk insibu lil Friġġieri illi huwa bniedem totalment differenti, huwa il-bniedem illi iħares lejn il-karattri b'sarkażmu kbir, b'satira kattiva ħafna, anki ila li hemm il-fokus ta' Friġġieri jdur fuq dawk li huma potenti. Meta mbagħad Friġġieri jersaq lejn dak li sfortunatament kellu jkun it-tmiem tal-karriera tiegħu. Meta nħarsu lejn l-aħħar xogħlijiet tiegħu, partikolarment ir-romanz ngħidu aħna it-tfal jiġu bil-vapuri, inħoss li Friġġieri jerġa' jdur lura lejn Friġġieri li kellna hawn. Il-bniedem illi janalizza, iħares u janalizza id-tbatija tal-bniedem povru, tal-bniedem miskin, illi jagħtina lil Friġġieri li jiffoka fuq l-uman aktar milli fuq il-politiku. Anka jekk fil-kitba ta' Friġġieri dak li huwa politiku fl-aħħar mill-aħħar huwa uman.